Scopri il fuoriah ġodda ta' Self Small and Mighty. Self Small and Mighty, prodott ekonomiklu jneħħi 99 teba. Temp fuq il-gżir Maltin illum kien ftit imsaħħab. L-ogħla temperatura kienet 15 grad Celsius, xita fl-aħħar 24 siegħa mm.5, xita mill-ewwel ta' Settembru l-hawn 290 mm.7. Nagħtu ħar sa kif mistenni jkun għada t-temp u fl-erba' tiegħim ta' wara. It-temp mistenni jkun il-biċċa l-kbira msaħħab bil-possibilità ta' xi ħalbiet iżolati tax-xita. Rieħ mixlok forza 5 li jdur lejn il-punent il-biċ forza 4. L-ogħla temperatura 16 grad Celsius, l-inqas temperatura 9 grad Celsius. Temperatura tal-baħar 15 grad Celsius, indiċi UV 3. L-erba, it-temp mistenni jkun bħal bit iżolati tax-xita. Il-ħamis mistenni jkun bħal bit tax-xita. Il-ġimgħa mistenni jkun bħal bit iżolati tax-xita. U s-sibt mistenni jkun imsaħħab. Dak kien rapport dettaljat tat-temp li qed jinġib lilkom mis-sit elettroniku multaweather.com. Skopri l-fojaħ ġodda ta' Self Small and Mighty. Self Small and Mighty, prodott ekonomiklu jneħħi 99 teba'.